Int kif tħossok li l-Prim Ministru Roberta Belu huwa minn ħal-qormi? Ferħana hu. Prim Ministru minn ħal-qormi. Minn pajjiżna. Gburija ħafna hu mir-raħal. Kellna li l-Merluis Kolejro, l-Missieru, għandna ħafna ġifier. Gburija huwa x'qormi bħali hu. U kellu l-Missieru, President ta' Malta. Inħossni gburija għax huwa mill-istess raħal li twilit jien fih. Niedem minn ħal-qormi. U dejjem trabbawnek, u dejjem smana sew rima. Nafu fl-elezzjoni, ta' qabel imma nafu l-missieru. Intorta l-avukat tiegħi dak, u wista ma nafx il-minħabbad floku. Ġimgħu nafu n-nanna tiegħu għax toqgħod fis-saq tagħna, fejn-dar tagħna. U n-nanna bniedma bħalu, orrajt ħafna. Nafu wieħed, nafu ħar-qormi hu, għax minnaw u bravu ħafna. Nishtiq nawguralu u nishtiq l-użbaħ xewqat lilu l-martu u l-bintu, Ġorġa Mej u kol, il-kulħat. Jieqba se jergifinu, jekk jimxi fuq l-eżempju ta' missieru, mandu ġaj fej taħabberra, zax bniedem onest. Nawguralu u li sar Prim Ministru u nħobbu ħafna. Ejdulu li nħobbok, ħafna u ħna għedin warax. Jimxi jitriq it-tajba u jibqa d-dej l-qoddim u jalla. Il-pajis jibqa' sejjer tajjeb kif inhu sejjer. Jgburri li mu ħar-qormi, insomma ta' tikkennimni kien la Robert, jiena għalija, it-super.